Il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji ppreżentat 50 proposta tal-budget tas-sena d-dieħla. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-Kamra Paul Abela u l-Kap Eżekuttiv Abigail Mamo ġie notat kif dan il-budget qed isir fi sfond ta' sfidi internazzjonali minħabba l-gwerra fl-Ukrajna. Qabel faslet il-proposti tagħha l-Kamra tan-Negozji Żaru Medji wetqet stħarriġ fost 300 membru minn tagħha. It-tmexxija tal-Kamra laqgħet bis-saħħa l-miżura ewlenija mħabbra mill-Gvern għal budget 2023 dik li rati tal-prezzijiet tal-enerġija se jibqgħu stabbli u mhux se jiżdiedu. Fil-fatt anke kif wera l-istħarriġ is-sidien tan-negozji kienu mħasba dwar dan iżda l-darb'oħra l-Gvern qed ikun ta' spalla u jagħti serħan il-moħħ lilhom kif ukoll lill-familji Maltin Wawċin kollha. Din hija inċentiva, inizjattiva, miżura importanti ħafna. Dak iż-żmien meta għamilna l-istħarriġ ma kienx għatanna l-aħbar li l-Gvern huwa kommess li jkompli iżomm dan il-commitment li jżomm il-livell ta' inflazzjoni relatat mal-enerġija f'livell stabbli. U għaldaqstant kienu mħasbin fuqha. Għaldaqstant din turi kemm kienet xi ħaġa importanti u kemm għadha xi ħaġa importanti u anke jekk naraw l-inflazzjoni Malta komparat ma' pajjiżi oħra kull ma hemm Franza li wkoll għandhom il-metodu tagħhom kif jikkontrollaw il-prezz tal-enerġija u di qegħdin naraw l-impatt li qed ikollha fuq Malta. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġew innotat il-bosta inċentivi u skemi kruċjali li tħabbru f'budgets preċedenti u l-Kamra tan-Negozji Żaru Medji qed tappella lill-Gvern sabiex jibqa' jibni fuqhom. Fost l-inċentivi li semmiet hemm dawk brabta mal-Microinvest, skemi favur trasport ħabib tal-ambjent u anke t-tisħiħ tal-industrija tal-jottijiet. Nibnu fuq il-budgets ta' qabel. Jiġifieri aħna fil-proposti tal-budget preċedenti u ta' dawk ta' qabel inkunu proponina ammont ta' inċentivi u skemi li ħadmu tajjeb ħafna. Ovvjament ħabba li n-negozju wkoll huma affettwati ħafna bl-inflazzjoni u anke l-isfidi li għandna llum ma' sfidi daqsxejn differenti minn dawk li kellna qabel qegħdin nipproponu li dawn l-iskemi li diġà għandna tajbin bħal Microinvest bħal Rent Subsidy Scheme u qegħdin nipproponu setta inċentivi oħra wkoll ikomplu jissaħħu.